Nixtiequ nirringrazzjawkom għal rispons fenomenali għal film Deċeduti wara l-aħħar tad-dinja. Mortaċċi dak x'inhu? Sewwettilkom, ħati spiċċa d-dinja ma tismax. La tasal il-kometa. Mhux kometa, mhux ilha li ġużu qed kieku il-kometa. Li bħalissa qed jintwera ġewwa l-Eden Cinema Complex u qiegħed fl-ewwel post fost il-films kollha. Bla mara, bla tfal xejn. Bla futur prattikament. Marru, issejlu. Dan hold up ħadd ma jiċċaqla kulħadd. Il-lamon, x'qed tagħmilha? Mur postok ja ġaħan. Grazzi mill-qalb tal-li deċidejtu li tissapportjaw it-talent lokali. Hooray! Hooray! It's a holy holiday! Ija non vi permetto illi taqdu titlu li hekk ġodari u tedduni qed tifhem. U għal min għadu marax dan il-film, għadu jidher fl-Eden Cinemas bħalissa ġifieri titilfux narawkom hemm. U ħajbqa' hemm? Fadallu. Mister, tlaqt li jabla ħwejjeġ man! Naraw issa. U toqgħodx parla waqt il-film. Parla waqt il-film. Tagħmel is-sol. Ekkolli kol bżonn ninfehmek ċerti affarijiet għax ma tifhimhomx. Very funny. Naf, grazzi. Ejja, moħħu kemm. Forsi titgħallem xi ħaġa. Daħħalniex paħra. Miġġuplilek minn Snow White u Pizza by Luca.